Matul id-dibattitu dwar l-estimi finanzjarji għall-Uffiċċju tal-Prim Ministru, il-kelliem ewlieni Laburista l-Ambjent Leo Brincat żvela kif f'4 snin il-MEPA tat 1.3 miljun euro f'direct orders lill-kumpanija Group 4 bl-iskuża ta' servizzi legali. Il-kelliem ewlieni għall-ambjent saħaq li dawk li vvutaw favur li l-estensjoni tal-power station titħaddem mill-heavy fuel oil għandhom jinżammu responsabbli, fil-waqt li saħaq li l-Gvern għadu ma finalizzax il-proġetti ta' pannelli fuq il-bjut tal-bini tal-Gvern. Min-naħa tiegħu id-deputat Laburista Michael Farrugia qal li l-Gvern m'għandux rieda biex isolvi l-kwistjoni tax-xandirit tal-futbol fuq it-televiżjoni u kif il-Maltin qed jixtru mediċini bi prezzijiet ogħla mill-medja Ewropea. Id-deputat Laburista Helena Dalli saħqet li l-Gvern ta' Lorenz Gonzi għadu ma ndirizzax ix-xogħol prekarju f'pajjiżna u minflok qed jagħti kuntratti lil kumpaniji li ħadmu persuni b'kundizzjonijiet u pagi miżeri. Id-deputat Laburista Stefan Bontempo semma kif il-Gvern qed jinvesti ftit fil-kunsilli lokali u fl-istess waqt qed jimmultom jekk ma jirrispondux fil-ħin xi mistoqsija parlamentari. Id-deputat Laburista Alfred Sant qal li għal-budget li jmiss, il-Gvern qed jippjana li jnaqqas id-deficit għas-kapitu ta' tnaqqis fin-nefqa kapitali minflok tal-ispiża rikurrenti. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Chris Said qal li l-Gvern qed jagħmel minn kollox biex jindirizza x-xogħol prekarju filwaqt li saħaq li mhux vera li hawn ħafna mediċini li l-prezzijiet tagħhom huma ogħla mill-medja Ewropea.